Diffikultà għal diversi għawċin li jixtiequ joħorġu jaħdmu iżda ma jistgħux jagħmlu dan għax m'għandhomx fejn iħallu lil uliedhom. Il-Gvern qed jonqos milli jżomm mal-weda li kien għamel qabel l-aħħar elezzjoni biex f'Għawdex ikun hemm ċentri għal ħarsien ta' tfal ħalli jingħataw kura u attenzjoni skont l-istandards stabbiliti. Gvern ilu jwiet illi ser iwaqqaf servizz ta' childcare għal diversi snin, però issa wasalna f'sitwazzjoni fej l-unika childcare li jeżisti f'Għawdex minħabba illi ma laħħaqx l-standards kont l-awtorità ser ikollu jaraq sakemm ovvjament jilħaq dawn l-standards. Diversi familji għawċin bħalissa għaddejjin minn diffikultà kbira għaliex l-uniku childcare center li hemm f'Għawdex u li huwa tal-Knisja ser jagħlaq. F'dawn l-aħħar snin dan iċ-ċentru kien qed jopera mingħajr ma kien qed jilħaq l-istandards neċessarji. Fi stqarrija l-kellim laburista tal-familji Justin Caruana fakret li l-Gvern ilu snin wieħed li ser jipprovdi l-faċilitajiet neċessarji iżda sa issa baqa' m'għamel xejn.